Insellmu lil daw kollha li jinsabu maqudin magħna permezz tal-midja soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll permezz tat-televiżjoni u nilqgħukom għal din it-tielet xandira wara ħadd il-palm għal ġranet tal-ġimgħa imqazza. Illum l-erba' tal-ġimgħa mqazza, proprju jum wara l-ieħor qed noqorbu lejn it-tridu qaddis tal-Għid. U l-Knisja f'kull ġurnata tal-liturġija tagħha tkompli xandrilna Vanġeli illi joħduna lejn l-aħħar sigħat fil-ħajja ta' Siedna Ġesu Kristu. Għalhekk inħeġġukom biex tibqgħu magħna għal din is-sija li ġejja biex minfhom ir-raj spiritwali tad-Djoċesi tagħna Dun Anton Tewma nisimgħu l-lezzja divina jew aħjar it-tifsira tal-kelma ta' Alla illi tixxandar propju illum. Għaliex jom ħanina għajnejk għadhom bidmur bħal meta rajt l-libnek fuq l-għoda jisalbu. Għaliex l-min qed tibki u ġġarrab tant tbatija, għaliex qalbek minfuda bis-sejf tal-profezija, għaliex jahom għalfejn għal-min qed tibki. Għaliex bil-sinek, bi-klimek qed kasbarni, bid-daħi reċ minn fommu, tweġġani u taħarni, id-dmuħ minn xfar għajnejja, qed tkompli xerduli, għalik, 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 qed nibki. Bħal meta rajt l-libnek fuq l-għoda jisalbu, għaliex l-min qed tibki u ġġarrab tant tbatija, għaliex qalbek mifruda bis-sejf tal-profezija, għaliex jahom għalfejn għal-min qed tibkit. Għalik jom krudila bidejk imċabsa dmija, għax dilt ġo fik il-ħajja tan-nisel ġdid bl-ħtija, għamilt minn ġufek qabor, minn flok għamilt bennina, għalik, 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 qed nibkina.
għalix jom għalfejn għal-min tibkint għalik bejjih il-erda stanejt bi flus misħuta għal-bosta u bosta zaza għandi qalbi feruta għalikom nista dinja mifnija bit-torturi għalik, għalik, għalik qed nibkina għalik bejjih il-erda stanejt bi flus misħuta għal-bosta u bosta zaza għandi qalbi feruta għalikom jiena nibki u nġarrab id-duluri għalik, għalik, għalik qed nibkina għalik, għalik, għalik qed nibkina għalik, għalik, għalik qed nibkina Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbuk Missier Qaddis biex tatina li nilqgħu id-doni kbar li inti tatina f'ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu fis-sagrament tal-Ewkaristija, fil-ħobs u fl-imbiet. Tatina Missier Qaddis li nozzu dawn id-doni tiegħek u fihom bihom nifhmu id-doni kollha li inti tatina fil-ħajja u fl-istorja tagħna. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria utifir lilek Christu. Gloria utifir lilek Christu. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxiepli resqu lejn Ġesu u qalulu: fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U hu qalilhom: morru l-belt għand it-tali u għejdulu: għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek ma' dixxiepli tiegħi. Id-dixxiepli jagħmlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt li kell qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih: jaqgħu jien mulej. U Ġesu weġibhom: dak li jmittidu u jbilli l-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak se jittradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Qabeż Ġuda dak li tradieħ u qallu: jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: int qed tgħidu. Huma jieklu, Ġesu ħal ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, nawru lid-dixxiepli u qal: ħudu, kulu, dan hu ġismi.
Imbagħad ħal kalċi f'idejh, ratt il-ħajr, newlilhom il-kalċi u qal, ixorbu l-kol minnu, għax dan huwa demmi, id-dem tal-patt li jixeret għal-kotra għal-maħfra tat-tnubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dak in-nar li nixrob inbit ġdid magħkom fis-salna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu l-għolja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom, il-kol kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl. Għax hemm miktub, nidrob ir-raj u n-naċ tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt, immur il-Galilea qabilkom. Qabeż Pietru qallu, jekk kulħadd jitħawat minħabba fik, jien ma nitħawat qatt. Qallu Ġesu, tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serduq jien tkun ġa ċħadni 3 darbiet. Qallu Pietru, le, ma neġħadekx, anqas ikolli mmut miegħek. U d-dixxipli l-oħra wkoll kulħadd qal l-istess. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu.
Il-lejla tajba lil kulħadd. Għaliex għalina il-qudiesa tant importanti. Nhar it-tnejn għedna li l-Ewkaristija għalkemm maħniex niċċelebrawha fil-preżenza, imma qed niċċelebrawha minn djarna b'ħafna mezzi ta' komunikazzjoni. Nhar it-tnejn li għadda għedna li l-Ewkaristija hija essenzjali għal ħajja tal-Knisja u Alla ħares nieħdu l-messaġġ illi mhix essenzjali. Jiena naħseb illi l-lezzja tal-lum, ir-riflessjoni li ser nagħmlu llum tkompli ddaħħalna f'din l-esperjenza illi ħafna minna fil-parti kbira tagħna sakemm marġejniex ġejna ipprojbiti li ma nistgħux nagħmluha flimkien, konna nagħmlu mhux biss ħafna drabi kull nhar ta' ħadd imma wkoll matul il-ġimgħa. Ser nindunaw matul ir-riflessjoni tal-lum illi l-Ewkaristija, l-Quddiesa, mhix biss tagħti sens lill-ħajja tan-Nisrani. U mhix biss essenzjali, fundamentali għal kull min jemmen f'Ġesu, imma hija essenzjali għal kull bniedem. Għal kull bniedem. Anki dak li ma jafx b'Ġesu, anki dak li ma jemmen bl-ebda reliġjon. L-Ewkaristija hi fundamentali għal kulħadd. Hi s-sens tal-eżistenza ta' kulħadd. Mhix biss l-Ewkaristija fil-qosor il-ħajja kollha ta' Ġesu, imma hi fil-qosor is-sens tal-eżistenza tal-univers kollu kemm hu. Aħna nafu li fir-rakkont li għadna kif smajna, fir-rakkont ta' twaqqif tal-Ewkaristija, Ġesu jagħti t-tifsira minn qabel ta' dak li kien ser jagħmel. Kieku ma iċċelebrax l-aħħar ikla flimkien mad-dixxipli tiegħu, kieku ma qalilhomx ħudu kulu dan hu ġismi, kieku ma konniex nifhmu is-sens veru ta' tbatija u l-mewt tiegħu. Kieku konna nibqgħu bil-ħsieb b'lidija illi miskejn kien xorti ħażina inqabad l-ewwel mill-lowt imbagħad mir-Rumani u spiċċa ħażin għax spiċċa msallab ma' salib. Imma aħna permezz tas-sagrament tal-Ewkaristija, permezz tal-aħħar ikla li Ġesu jagħmel flimkien mad-dixxipli tiegħu nafu illi ma kienx ix-xorti, ma kienx id-destin, imma id-batija u l-mewt tiegħu ma kienu xajr lotja tiegħu innifsu. Ħudu kulu dan hu ġismi, ħudu u xorbu dan hu demmi. Irridu niftakru illi l-iskrittura kollha kemm l-Antik kif ukoll il-Ġdid Testament kienu jinqraw mill-ewwel insara madwar il-mejda tal-Ewkaristija. L-Antik Testament kien diġà miktub kif nafu, imma l-Ġdid Testament kompla jifforma ruħu, kompla jinkiteb madwar l-Ewkaristija li kienet issir fl-ewwel komunitajiet insara. Kien hemmhekk proprju fil-liturġija, fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, illi l-insara ħassew il-bżonn illi jiffurmaw il-ħajja ta' Ġesu, illi jagħmlu f'kidba dak li ġralu Ġesu, u kien proprju fil-mument tal-Ewkaristija li l-insara ħassew il-bżonn illi jżommu l-ittri tal-Apostli, l-ittri ta' San Pawl, San Ġakbu, San Ġwan, b'tali mod illi iservu ta' tħeġġiġ ta' eżortazzjoni proprju marbutin madwar iċ-ċelebrazzjoni tal-qsim tal-ħobs, iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Li kieku l-Iskrittura, li kieku l-Bibja, kemm l-Antik kif ukoll l-Ġdid Testament, kieku kienu weħidhom, kieku ma kellniex l-Ewkaristija, l-Iskrittura kollha kienet tibqa' biss wiegħda. Konna nkunu nafu li Alla għamel ħwejjeġ kbar mal-poplu ta' Iżrael, konna nkunu nafu li Alla ħalaq id-dinja, ħalaq kollox, konna nkunu nafu li ġie Ġesu, konna nkunu nafu li dan Ġesu miet, konna nafu li Ġesu irxoxta, imma aħna fejn qegħdin f'din l-istorja kollha? Aħna insiru parti minn din l-istorja u din l-istorja ssir tagħna, issir tiegħi, issir tiegħek permezz taċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa, permezz tal-Ewkaristija. Ju propju fil-mument tal-Ewkaristija, meta is-saċerdot fisem Ġesu
is-saċerdot jerġa' iwettaq dak il-ġest tal-għotja tiegħu innifsu Ġesu, propju fil-Qudiesa, fl-Ewkaristija, Ġesu qiegħed jagħti lilu nnifsu lili illum. L-istorja kollha tas-salvazzjoni qiegħda sseħħ lili illum. Però ħanaraw bil-mod il-mod nidħlu ftit f'din is-silta tal-Vanġelu tal-lum biex nifhmu ħafna iżjed il-qofol, l-importanza ta' dan il-misteru li aħna niċċelebraw kull jum, mod speċjali kull nhar ta' Ħadd, u naraw ftit kif jaffettwa il-ħajja tagħna, l-istorja tagħna, l-eżistenza tagħna. Il-Vanġelu jgħidilna illi kien l-ewwel jum tal-għażmi. Joqgħod attent San Mattew biex għal 3 darbiet propju f'dan il-Vanġelu, fl-ewwel paragrafu, fl-ewwel ftit versi, jgħidilna li kienet il-festa tal-Għid. L-ewwel jum tal-għażmi fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-Għid u Ġesu jibgħathom lid-dixxiepli biex jgħidu lit-tali, issa naraw ftit minnu dan it-tali, illi ser jagħmel l-ikla tal-Għid Ġesu għand dan it-tali flimkien mad-dixxiepli tiegħu. Għalfejn importanti il-kuntest tal-ikla tal-Għid. Kienet tfisser l-ikla tal-Għid tal-Lowt. L-ikla tal-Għid tal-Lowt kienet tfisser l-ewwel qabel kollox l-ikla li tagħmilhom poplu. Kienet l-ikla li hija l-fundament tal-eżistenza tal-Lowt bħala poplu. Ma ninsewx li permezz ta' din l-ikla il-poplu kollu jinġabar flimkien, joħroġ mill-art tal-Eġittu, ikollu l-qawwa, l-enerġija li jieħu minn din l-ikla tal-ħaruf biex jimxi u jimxi fit-tul sakemm jasal fl-art imwiegħda. Tant kienet importanti għalih din l-ikla li l-poplu ludi kien jirrepetija sekwejt din l-ikla. U għadu jirrepetija sal-ġurnata tal-lum. U l-poplu ludi, meta jagħmel din l-ikla illum, mhux ifakkar dak li ġralhom missirijietom eluf ta' snin ilu, le mhux hekk. Mhux hekk jagħmel il-poplu ludi sal-lum, sal-ġurnata tal-lum. Għadhom jiċċelebraw l-ikla tal-Għid sal-lum. U għadhom ifakruha din l-ikla tal-Għid anki bl-ikla tas-Sibt, l-ikla tax-Xabat. Kif aħna nfakru l-Ewkaristija tal-Ħadd, kif aħna nfakru l-Għid illi jkun darba fis-sena nfakruh kull nhar ta' Ħadd. Hekk ukoll il-Lowt ifakru l-Għid, il-festa l-kbira tal-Għid tagħhom, ifakruha kull nhar ta' Sibt, ix-Xabat, fl-ikla tal-ġimgħa fil-għaxija fit-dħul is-Sibt. Imma din l-ikla illi kienet importanti għal poplu għax waqfet kienet l-oriġni tal-poplu ta' Iżrael. Din l-ikla tal-Ewkaristija hija lina bħalma kienet għall-Lowt hija lina il-fundament, il-pedament ta' twaqqif tagħna bħala poplu, bħala nsara. Tant illi il-Konċilju Vatikan it-Tieni fid-dokument Sacrosanctum Concilium isejjaħ lill-Ewkaristija, isejħilha l-għajn is-sors minn fejn toħroġ il-ħajja nisranija. L-għajn hija l-mamma l-Ewkaristija tal-ħajja nisranija. Imma wkoll il-qofol, il-climax, il-quċċata tal-ħajja nisranija. Mela l-ħajja nisranija titlaq mill-Ewkaristija u tasal fl-Ewkaristija. Issa naraw aktar il-qudiem dan kollu x'ifisser biex ma jibqax paroli fl-ajru, paroli fil-vojt, imma jieħu is-sustanza, jieħu t-tifsira tiegħu. Imma x'kienet tfisser ukoll l-ikla tal-Għid? L-ikla tal-Għid kienet tfisser għall-Lowt il-ħelsien mill-idolatrija. Il-ħelsien mill-idoli, tant li il-poplu fid-deżert u xek kien għadu marbut ma' daw l-idoli tiegħu saħansitra anki meta l-istess Mosè kien qiegħed jirċievi l-10 kelmiet fuq il-Muntanja Sinaj, qiegħed jirċievi l-kmandamenti, jiena huwa Alla sidek ma jkollokx Alla ieħor għajri u taħt x'kien hemm isfel. Taħt is-Sinaj. Kien hemm il-poplu ludi li kien diġà qiegħed jadura l-Alla Tfoloz, qiegħed jadura l-oġol tad-deb. U jekk il-mixja tal-poplu ludi għenitu lill-poplu permezz tal-qawwa ta' din l-ikla biex jeħles mill-idolatrija, biex jeħles mill-idijat Foloz li kellu dwar l-Allat. Hekk ukoll din l-ikla tal-Ewkaristija u ser nifhmu iktar il-qudiem. Tejn lilna neħilsu mill-idolatrija, mhux tal-ħafna Allat Foloz,
Imma mill-idolatrija li aħna għandna, li aħna jkollna, forsi kultant mingħajr ma nindunaw, minħabba l-idea żbaljata ta' Alla li għandna, minħabba l-idea falsa ta' Alla tagħna. Fra drabi l-idea li aħna nġorru ta' Alla hija idea ta' Alla fals, Alla li mhux veru, Alla li mhux tal-Vanġelu. L-Ewkaristija bħall-ikla tal-għid ittellaqna, tmexxina, toħroġna fid-deżert biex tedukana, tiffurmana, tgħinna narfu minnu verament Alla tagħna. U allura Ġesu jitlob lid-dixxipli tiegħu biex imorru għand it-tali, morru l-belt għand it-tali u jgħidulu għallek li mallem is-sija tiegħi waslet jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Min hu dan it-tali? Ma ninsewx illi l-Vanġelu mhux miktub biex jirrakkonta storja, imma l-Vanġelu hu miktub biex jirrakkonta esperjenza, jew aħjar biex jgħin lil qarrej jinduna min qiegħed jaqra l-Vanġelu, jinduna li hu parti mill-istorja. Jgħinna l-Vanġelu nindunaw li jien u int aħna parti minn din l-esperjenza tad-dixxipli, minn din l-esperjenza li rid jagħmel Ġesu mat-tnax. U l-parti tagħna hi proprju dan it-tali. Fi kliem ieħor, Ġesu jixtieq jiġi u jagħmel l-ikla tal-għid għandi. Jixtieq jagħmel l-ikla tal-għid għandek, għand kull wieħed u kull waħda minnha. Kieku mmorru fil-Vanġelu ta' San Mark, niltaqgħu ma' ġraja Gustusa, Ġesu li jibgħat żewġ dixxipli jgħidilhom se tiltaqgħu ma' xi ħadd ma' raġel li jkollu ġarra fuq spallejh. U jgħidulu illi għallek li mallem fejn urina l-kamra, fejn se nħejjulu għall-ikla tal-għid. U dan jurikom kamra fuq, mamra b'kollox. Interessanti. Mela, morru ħejju għall-ikla tal-għid, imma se jurikom kamra fuq, mamra b'kollox. Dan it-tali kif edna huwa jien huwa int. Aħna li l-mulej qiegħed jistedinna biex nieħdu sehem fl-ikla tal-għid. Il-mulej qiegħed jistieden ruħu bidejh biex jiġi għandna fil-qalb tagħna u jagħmel l-ikla tal-għid, jagħmel l-ikla tal-Ewkaristija. Aħna li veru rridu nippreparaw, rridu nħejju bħaż-żewġ dixxipli. Imma aħna illi mingħajr ma nindunaw diġà għandna l-qalb tagħna nofsa mħejjija. Għaliex? Għax l-Ispirtu ta' Alla fina diġà iqajjem fina x-xewqa, diġà iqanqal fina l-ħeġġa biex isseħħ fina l-Ewkaristija, biex din l-esperjenza issir tagħna. Interessanti mela għax mhux aħna biss inħejju, imma anki l-Ispirtu ta' Alla fina diġà iħejji għal din l-esperjenza hekk qawwija kif ser naraw l-esperjenza tal-Ewkaristija. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qatt fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt li kell qal tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih jaqgħu jien mulej u Ġesu weġibhom dak li jmittidu u jbilli l-ħobs fi platt wieħed miegħi dak li se jitradini. Tgħidu li din is-silta ma rajnijiex għalkemm b'mod ieħor fil-Vanġelu tal-bieraħ, il-Vanġelu skont San Ġwan. Iva, verità. Kif tafu l-bieraħ tkellemna dwar l-esperjenza tal-gratuità tal-imħabba ta' Alla f'Ġesu li jħobb li jagħtu lilu nnifsu lil Ġuda. U għedna li l-bieraħ Ġuda waħdu kien dak li ħa mill-Ewkaristija, li ħa mir-rigal, mid-don ta' Ġesu li jagħti lilu nnifsu. Illum dan id-don mhux moti biss lil Ġuda, imma moti lit-12 kif se naraw iktar il-qudiem. Però ser nindunaw illi il-gwarnejġ dak li jiġi qabel u dak li jiġi wara din l-esperjenza hekk qawwija tal-Ewkaristija, ħudu, kulu, dan hu ġismi. Ġesu jieħu l-ħobs, ibirku, jaqsmu, jagħtihulhom. Din l-esperjenza qawwija tal-Ewkaristija hija imgeżżura, hija imdawra b'żewġ tradimenti kbar.
jew aħjar bit-tħabbira ta' żewġ tradimenti kbar. It-tradiment ta' Ġuda, dik li għadna kif qrajna issa, u iktar tard iċ-ċaħda ta' Pietru. Xi fisser dan? Xi fisser dan? Interessanti kif l-evanġelisti kollha, anki l-bieraħ San Ġwan, ipoġġu bħala introduzzjoni għall-Ewkaristija u bħala konklużjoni tal-Ewkaristija iċ-ċaħda u t-tradiment. It-tradiment ta' Ġuda u ċ-ċaħda ta' Pietru. Xi fisser dan? Dan ifisser illi biex nifhmu sew l-Ewkaristija, illi biex ngħixu sew l-Ewkaristija, biex niċċelebraw verament dan is-sagrament, irridu nindunaw illi aħna maħniex denji. Irridu nindunaw illi l-qalb tagħna biex imħejjija. Irridu nindunaw illi aħna Ġuda u li aħna Pietru. Interessanti għaliex għax id-don tal-Ewkaristija ma jingħatax lil min jistħollu. Id-don tal-Ewkaristija mhuwiex rigal għal bravi. Id-don tal-Ewkaristija hu rigal mogħti b'xejn lil min mhux den. Id-don tal-Ewkaristija hu rigal mogħti b'xejn lil Ġuda li biegħu, lil Pietru li ċaħdu u lill-10 l-oħra li ħarbu. U f'dawn it-12 hemm jien, hemm int, f'dawn it-12 hemm kull wieħed u kull waħda minna. Mhux ta' b'xejn allura, ma jistħoqlejx li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi, mhux ta' b'xejn ngħidulu hekk fil-quddiesa, mhux ta' biċċajt. Mhux biex inkunu għedna xi ħaġa. Imma hija l-verità, hija l-verità. Tgħiduli imma jiena x'nagħmel ħażin, imma jien x'għamilt ħażin, imma jiena ma nagħmilx żbalji, imma jien raġel tajjeb, imma jien mara tajba, ma nagħmel xejn ħażin, qatt ma nisbalja. Ma rridx immerik, imma ngħidlek ħaġa waħda biss. Jekk fid-dinja teżisti distinzjoni mhix bejn nies tajbin u nies ħżiena. Jekk fid-dinja teżisti distinzjoni, din id-distinzjoni tinsab bejn nies ħżiena li jafu li huma ħżiena u nies ħżiena illi m'għandhomx il-kapaċità illi jaffaċċjaw lilhom infushom il-ħażen tagħhom u tant jaħarbu minn dak li huma li jispiċċaw bl-illużjoni li huma tajbin. Minix ngħid li aħna il-bnedmin magħmulin biss minn ħażen, le mhux hekk. Imma lanqas aħna magħmulin biss mit-tajjeb. Il-bniedem li jgħid jiena ma nisbalja qatt, il-bniedem li jgħid jiena ma nagħmel l-ebda dnub, il-bniedem li minn għalih, illi kull ma jagħmel u kollu tajjeb huwa miskejn għax mhux f'kuntatt mar-realtà, mhux f'kuntatt verament miegħu nnifsu. U dan il-bniedem miskejn m'għandux iċ-ċans li jgawdi il-gratuità ta' dan id-don li huwa magħmul propju, moti propju lid-dgħajfa. Ġesu li ma ġiex għal dawk li huma f'saħħithom. It-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, imma l-morda. Kemm hu sabiħ dan is-sinifikat tal-Ewkaristija. Kemm hu kbir dan id-don, dan ir-rigal. Meta aħna narfu tassew minn aħna, meta aħna narfu lilna nfusna bil-limiti tagħna, meta aħna nkunu kapaċi naċċettaw lilna nfusna u nindunaw li maħniex biex biss tajjeb, imma għandna wkoll ħafna djufijiet, għandna wkoll dellijiet fl-esperjenza tal-persuna tagħna. U allura tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini mhix biss għal Ġuda, immi wkoll għalija. U jien ukoll bħad-dixxipli, int ukoll bħad-dixxipli, insewdu qalbna u nistaqsu jaqgħu jien mulej. Jaqgħu jien mulej. Kemm sabiħa din il-mistoqsija. Għaliex? Għax din il-mistoqsija turi għalmenu ir-riċerka illi kull wieħed u kull waħda minna imħeġġejn, mistednejn biex nagħmlu, biex nistaqsu lilna nfusna u ngħidu imma verament jien
kull ma nagħmel u kollu tajjeb. Imma jista' jkun li fil-ħajja tiegħi hemm ukoll dellijiet. Jista' jkun li fl-esperjenza ta' ħajti hemm ukoll id-djufijiet. Jista' jkun li forsi bil-mod ta' kif naġixxi, fil-mod ta' kif nitkellem, fil-mod ta' kif naħseb jew kif inħoss, jista' jkun li nweġġa lill-oħrajn, jista' jkun li nweġġa lill-Alla. Din il-mistoqsija għalmenu toħloq id-dubju fil-moħħ u fil-qalb tagħna. Jaqgħu jenmu lej. Kemm xi ħaġa sabiħa li nagħmluha din il-mistoqsija. Ekku jista' jkun li qed ngħixu fi żmien illi ma tantx għadna nagħmluha din il-mistoqsija. Jaqgħu jenmu lej. Le, ma nagħmiliex din il-mistoqsija. Għaliex ma nagħmiliex? Għaliex ma nagħmiliex? Ma nagħmiliex għax m'għandix il-kuraġġ, ma nagħmiliex għax fil-fatt jien dajjef. M'għandix il-kuraġġ inħares lejn ir-realtà tiegħi nnifsi. M'għandix il-kuraġġ ngħajjad bisimhom, insejjaħ bisimhom id-djufijiet tiegħi. M'għandix il-kuraġġ li naċċetta li parti minni hija dgħajfa. U allura x'nagħmel? Allura nipprova nikkompensa, nipprova nirreaġixxi, nagħmel reazzjoni u dak li hu ħażin u dak li hu dgħajjef jew ma narax, jew saħansitra inwaħħal f'ħadd ieħor, insejb ir-raġuni tal-ħażen tiegħi fil-ħtija ta' ħadd ieħor. Jien taqbiżli, jien nirrabja, jiena nitkellem goff, jiena imma mhux ħtija tiegħi. Għax jinnervjawni, għax ta' madwari qabżu ili. Mhux m'għandix paċenzja. Interessanti. Din il-kapaċità li għandna, il-kapaċità li għandu l-bniedem illi jabbi lil ħaddieħor bir-responsabilità tal-emil propju, bir-responsabilità ta' dak li jien stess nagħmel. U Ġesu iweġibhom dak li jmittidu u jbill il-ħobs fi platt wieħed miegħi, dak se jitradini. Min jitradih lil Ġesu u parti mill-familja, u parti mid-dixxipli, u parti mill-komunità li temmen. Huwa jien l-isqof li nitradih lil Ġesu. Huwa jent li forsi tmur il-Knisja kuljum li titradih lil Ġesu. Huwa jent li forsi titlob kuljum li titradih lil Ġesu. Iwa, aħna nitraduh lil Ġesu. Ta' ġewwa, tal-familja jitraduh lil Ġesu. Id-dixxiepli jitraduh lil Ġesu. U din hija r-realtà li ma nistgħux naħarbu minnha. Dan hu r-realiżmu li jitlob minna Ġesu. U din hija il-predispożizzjoni jew aħjar il-kundizzjoni li jien u inti ridu nidħlu fiha biex nikgustaw verament il-gratuità tad-don ta' Alla, tad-don ta' Alla fl-Ewkaristija. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub jgħid Ġesu. Imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twieled xejn. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub. Miskejn Ġuda, ħażin għalih Ġuda, kien ikun aħjar li kieku ma twieled xejn. Għalfejn qiegħed jgħidek Ġesu? U għal min qiegħed jgħidek Ġesu? Qiegħed jgħidek għalija Ġesu. X'hemm miktub? Kellu xi skript diġà miktub Ġuda, kien predestinat Ġuda, id-destin ta' Ġuda illi jittradih lil Ġesu, li jbiju lil Ġesu. X'irid jgħid Ġesu biha? Kien miktub, mhux għax kien hemm xi skript li Ġuda jew jien jew int rridu bil-fors nimxu miegħu, le. Kien miktub għax hekk hemm miktub fin-natura tiegħi, fin-natura tal-bniedem, fin-natura ta' kull wieħed u kull waħda minna. Minn Kajjin il-qudiem aħna ngħixu bil-vjolenza, bl-użurpazzjoni, bil-korruzzjoni, bis-serq, bil-gideb. Għaliex? Għax minn għalih il-bniedem li din hi t-triq tas-suċċess, minn għalih il-bniedem li din hi t-triq li tmexxih il-qudiem. Allura jekk Ġesu jgħid għax hemm miktub, mhux qiegħed jgħid hekk għax aħna destinati jew predestinati li nkunu li ngħixu li naġixxu b'dan il-mod, li mhux għalhekk qiegħed jgħid hekk. Imma qiegħed jgħid hekk Ġesu għax din hija n-natura tiegħi, n-natura tagħna. U Ġesu qiegħed jistedinna biex narfu l-gravità ta' dan. Kien ikun aħjar għalih il-bniedem li kieku ma tweled xejn. Kien ikun aħjar għalija li kieku ma tweled xejn. Qiegħed juri huwa semitiżmu dan, semitiżmu. Biex juri semitiżmu jiġifieri mod ludi orjentali kif tgħid l-affarijiet. Imma Ġesu irid jgħidilna, irid jurina il-gravità tal-ħażen, il-gravità tal-egoiżmu. Kemm hi xi ħaġa kbira illi jiena nittradixxi lil ħija.
Kemm xi ħaġa kbira lina li hija ma nqisux daqsi, ma nqisux bħali, imma nipprova nużah, nipprova ninqeda bih. Kien ikun aħjar għalija li kieku ma twelid xejn, tant kemm hija gravi il-ħtija, tant kemm huwa kbir l-emil ħażin li aħna nagħmlu, li jiena nagħmel li bih inweġġeg. Qabeż Ġuda dak li tradieħ u qallu jaqgħu jien Rabbi. Interessanti l-mistoqsija ta' Ġuda. Fil-waqt li jitnax l-oħra jekk innotajna ftit ilu lil Ġesu qalulu jaqgħu jien mulej, jaqgħu jien mulej. Ġuda le, Ġuda jgħidu jaqgħu jien Rabbi. X'hi d-differenza? Xi tfisser il-kelma Rabbi, xi tfisser il-kelma mulej? Għal Ġuda Ġesu kien Rabbi, Rabbi ġifieri mallem. Għal Ġuda kien mallem. Imma li mallem x'tagħmel? Tisimgħu ikellmek, tisimgħu jgħidlek it-talim tiegħu l-iktar dak li jotta lejk iżommu, dak li ma jottx għalejk tarmih, tħallih, imma jibqa' mallem. Tifhem dak li jgħidlek u żomm għalik dak li jotta lejk. Imma xi tfisser il-kelma mulej? Għaliex Ġuda lil Ġesu jgħidlu Rabbi u d-dixxipli l-oħra lil Ġesu jgħidulu mulej, jaqgħu jien mulej. Forsi d-dixxipli l-oħra ma femewx id-diskors kollu ta' Ġesu. Aħna nafu li Ġuda kien ftit iktar intelligenti mill-oħrajn. Forsi d-dixxipli l-oħra kull ħaġa li Ġesu kien jispjegalhom u jgħidilhom, forsi kien rid jgħidilhom iktar minn darba u xorta waħda kien jibqgħu ma jifhmuhiex. Għandna kemm eżempju fil-Vanġelu ta' San Mark kif ukoll ta' San Mattew. Kemm għandkom raskom tqila, raskom jibsa, imma kif ma tifhmux kemm il-darba jgħidilhom din Ġesu lid-dixxipli. Imma fil-waqt illi d-dixxipli ma kinux jifhmu kollox, Ġesu għalihom kien il-mulej. Xi ġifieri il-mulej? Is-sejt. Iwa, jiena ma nifhimx kull ma tgħidli, imma jien tibqa' s-sejt tiegħi. Imma jien nibqa' nimxi warajk, imma jien nibqa' nfittex minn għandek il-verità, imma jien nibqa' nfittex lilek għax inti għandek lajn tal-ħajja ta' dejjem. Inti huwa dak li tatini l-imħabba li jien bija inkun nista' mhux biss inħobb lilek, imma nħobb ukoll lil-ħuti lill-oħrajn. Għad-dixxipli Ġesu ma kienx bħalma kien għal Ġuda, sempliċement Rabbi, mallem, dak li dawal biss il-moħħ, imma kien ukoll mulej, dak li inti tpoġġi qalbek qudiemu, dak li inti tagħtih qalbek, dak li inti tintrabat miegħu f'relazzjoni ta' mħabba. U niġu għaċ-ċentralità tal-ġrajja tal-aħħar ikla, tal-ġrajja tal-Ewkaristija. Il-kliem li ser nisemgħu huwa kliem li nisemgħuh f'kull quddiesa li titqaddis. Il-kliem li ser nisemgħu isir reali, veru, mhux biss f'kull quddiesa, imma f'kull esperjenza, f'kull mument tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Tgħidu li x'inti tgħid, ħanaraw bil-mod. Isbuħija ta' dan it-test, isbuħija ta' din is-silta u l-verità ta' din is-silta. Il-verità ta' din is-silta. Huma u jieklu. Ġesu ħal ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newlu lid-dixxipli u qal, ħudu, kulu, dan hu ġismi. L-ewwel qabel kollox, ejja nifukaw ftit fuq il-ħobs, fuq il-ħobs. X'inhu l-ħobs? Il-ħobs huwa wieħed mill-iktar ikel sempliċi u komuni. Il-ħobs huwa ikel ta' kulħadd, ikel tal-fqir. Tgħiduli llum m'għandniex induqoh għax nibżgħu li għamlilna l-ħsara, nibżgħu li ħaxxinna. Veru, jista' jkun ukoll. Però meta ngħidu l-ħobs, qed ngħidu l-ikel. L-ikel u x'hekk kemm ngħiduha, imur naqla il-ħobsna ta' kuljum. Il-ħobs ifisser l-ikel, l-iktar ħaġa bażika li għandna fil-ħajja. U meta Ġesu lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom ħudu kulu, dan hu ġismi il-ħobs. X'qiegħed jgħidilhom lil dawn id-dixxipli u x'qiegħed jgħid lili, x'qiegħed jgħid lilek? Qiegħed jgħidilna illi f'dan l-element sempliċi fil-ħobs, mod ilna minn Ġesu, mod ilna minn Alla, Alla qiegħed jagħtina kollox, l-univers kollu. Meta inti titla' titqarben u s-saċerdot jgħidlek il-ġisem ta' Kristu u inti tirċievi l-ħobs,
xi ħaġa daqshekk sempliċi, xi ħaġa daqshekk elementari. Mhux qiegħed jgħidlek biss isma' dan hu l-ġisem ta' Ġesu ħudu wkoll. Meta Alla l-Missier jagħtina lill-Ibnu fl-Ewkaristija, qiegħed jagħtina kollox miegħu. Meta jien nitla' nitqarben u nieħu lil Ġesu, dak il-ħin irid niftakar li jien qiegħed nieħu qiegħed nirċievi mhux biss lil Ġesu, imma kollox qiegħed nirċievi n-nifs, qiegħed nirċievi s-saħħa, qiegħed nirċievi d-dar li għandi, qiegħed nirċievi l-familja li għandi, qiegħed nirċievi l-ħbieb li għandi, qiegħed nirċievi x-xogħol li għandi, qiegħed nirċievi l-flus li għandi, qiegħed nirċievi l-persuna tiegħi stess. Kollox hu moti lili. Kollox irċivejt. Din hija t-tifsira profonda tal-Ewkaristija. Ħalli nifhmu ftit iktar, nidħlu ftit biex nirriflettu dwar l-4 verbi li jsemmi l-Vanġelu, dak li jwettaq Ġesu bil-ħobs u bl-inbit. Ġesu x'jagħmel? Ħa il-ħobs. L-ewwel verb, it-tieni verb, qal il-barka, birek, ratti l-ħajr. It-tielet verb, qasmu, u r-raba' verb, newlu, tawlhom. Nirriflettu ftit fuq kull wieħed minn dawn il-verbi, illi huma it-tifsira, mhux tal-Qudiesa, it-tifsira tal-eżistenza, it-tifsira tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna, it-tifsira tal-ħajja ta' dawk li ma jemnux, kif inhi t-tifsira tal-ħajja ta' dawk li jemnu. Tgħidu li x'inti tgħid. Nippruvaw nidħlu ftit f'kull wieħed minn dawn il-verbi. Ġesu jieħu il-ħobs. Il-kelma użata, il-verb użat, mhux jaħtaf, mhux jaħkem, mhux jaqbad, imma jilqa il-ħobs. Ġesu jilqa il-ħobs. X'jiġifieri Ġesu jilqa l-ħobs? Xi fisser dan il-verb jilqa l-ħobs? F'dak il-verb jilqa, meta Ġesu jilqa l-ħobs, Ġesu qiegħed mhux biss dak il-ħin jaċċetta, jilqa, jieħu l-ħobs f'idejh. Imma qiegħed jgħidilna Ġesu illi l-esperjenza kollha ta' ħajtu, il-ħajja kollha tiegħu, il-persuna sħiħa tiegħu, dak kollu li ġralu mhux għajr, don, rigal minn Alla li hu qiegħed jilqa'. Il-ħajja tagħna aħna nistgħu neħduha b'żewġ modi. Jew naħtfuha, naħkmuha bħal Adam fil-ġnien tal-Eden. Adam xi ġralu fil-ġnien tal-Eden? Nesa illi l-esperjenza tal-ħolqien tiegħu nnifsu ta' Eva, il-ħolqien tal-annimali, il-ħolqien tas-siġar, il-ħolqien tal-univers, nesa li dan kollu kien don, rigal, mod lilu minn Alla. Insija. U xi ġralu? Inqabad fl-ingann tal-kompetizzjoni. Beda jaħtaf, beda jaħkem. Il-limitu, is-siġra f'nofs il-ġnien li minna ma setgħux jieklu. Adam u Eva jieħdu minna, jaħtfu minna. Għaliex? Għax insew li l-bqija huwa rigal, insew li l-bqija huwa don. U moħħhom it-tentat mis-serb mill-ispirtu tal-ħażen iffoka fuq dik il-ħaġa waħda biss li kienet nieqsa li ma kellhomx, li ma setgħux jieħdu minnha. X'ġara? Insew illi id-99% ta' dak kollu li kienu jgħixu kien rigal, mod lilhom. U bdew jimmaġinaw li dak il-1% li kien nieqes, dak il-1% kien il-100%. U xi ġralu? Xi ġralu? Il-ħajja insew li hija don. L-esperjenza tal-persuna tagħhom, ta' relazzjoni flimkien bejniethom, l-annimali ta' madwarhom, is-sbuħija tal-ħolqien insew li huma don. U x'għamlu? Bdew jużaw u jabbużaw, jużurpaw, jieħdu, jaħtfu. U l-istorja ta' Adam u Eva għadha sejra sal-ġurnata tal-lum. Meta jien u int ninsew li dak kollu li għandna, dak kollu li aħna irċivejnieh u niffukaw biss fuq in-nieqes, fuq il-wieħed nieqes u nimmaġinaw bl-ingann tax-xitani li kiddieb li dak il-wieħed nieqes huwa l-100%. Għandna nieqes kollox u ngergru
u ngorru u ngħixu l-ħajja tagħna fid-dwejjaq kbar. Ngħixu l-ħajja tagħna id-disprati għax jonqosna dejjem irridu. Interessanti id-differenza bejn li tieħu tilqa u li taħtaf taħkem. Meta tieħu, meta tilqa. Meta tilqa. Dak li inti tilqa isir pont, bridge bejnek u bejn min tawlek. Dak li aħna għandna il-ħolqien, l-esperjenza tal-ħajja tagħna, l-istorja tagħna, jekk aħna irċivejnija, il-qajnija, issir pont, bridge li fbieħ nirringrazzjaw, nitolbu lil ħalliq tagħna. Insiru uliet liben jilqa, il-missier jagħti bl-abbundanza u liben jilqa dak li jagħtih il-missier. U nidħlu f'dimensjoni ta' relazzjoni ma' Alla u relazzjoni ma' l-univers, imma fuq kollox relazzjoni bejnietna, dimensjoni ta' familjarità, dimensjoni ta' mħabba. Meta jiena naħtaf, meta l-oġġett jien irridu għalija, niksbu għalija, dak l-oġġett isir għajn ta' diviżjoni, isir għajn ta' konflitt, isir problema bejn min tawli, bejni u bejn l-oħrajn li jriduh u li jridu jaħtfuh qabli. U dik il-ħaġa illi l-missier, dak l-oġġett, dik il-persuna, dak il-rigal li l-missier tawli bdon, tawli biex ingawdih, jispiċċa mezz ta' tifrik, ta' tkissejr, mhux biss tal-persuna tiegħi, imma wkoll ta' relazzjonijiet ta' bejnietna u anke ta' relazzjoni tiegħi ma' Alla. Ara xi ġifieri allura tilqa. Xi fisser dak il-verb tilqa. U x'mhumiex dawn l-erba' verbi it-tifsira tal-eżistenza, mhux biss tagħna l-insara, imma ta' kull bniedem, ta' kull bniedem. X'differenza jkun hemm meta jien dak li għandi ngħixu bħala rigal, bħala don. X'jiġri meta jien nilqgħu bħala rigal, bħala għotja mingħand il-missier, ngħid il-barka għal il-barka t-tieni verb. Meta nilqa' x'nagħmel? Meta jiena konxju li rċivejt x'nagħmel? Nirringrazzja, inrod ħajr, ngħid il-barka. Hekk jagħmel Ġesu. Jgħid il-barka, u hekk tagħmel int, u hekk nagħmel jien. Ngħixu l-ħajja tagħna b'attitudni ta' ratti l-ħajr, b'attitudni ta' ringrazzjament. Ipprova ftakar ftit l-aħħar li rċivejt regal. Forsi fil-miliet, jew forsi jissaq replejt, jew forsi fil-birthday, ipprova ftakar ftit. Meta inti rċivejt xi ħaġa, għamil ġurnata, forsi inqas forsi iktar, kuntent ta' xi rċivejt. B'sens kbir ta' ratti l-ħajr, mod speċjali jekk minn dak ir-rigal għażillek xi ħaġa li toġbok, xi ħaġa li tottalik u tgħid kemm iħobbni, kemm ħabni, tagħmel ġurnata jew forsi iżjed b'sensazzjoni kbira pożittiva ta' ringrazzjament. U x'jiġrilek ukoll? Jiġrilek li dak li inti għandek, dak li inti akkwistajt, tożżu, tieħu pjaċir bih, tiggustah, il-ħajja ssir sabiħa. Inkunu kapaċi aħna induqu u nagħmlu esperjenza ta' dak li aħna, ta' dak li ngħixu, tal-ġrajiet tal-ħajja tagħna b'mod iktar sħiħ. Inkunu kapaċi niggustaw meta aħna ngħixu din is-sensazzjoni ta' ratti l-ħajr. Meta aħna nirringrazzjaw. Intom tafu illi il-maqlub tal-li tirringrazzja, il-maqlub tar-ratti l-ħajr huwa tgergejr, huwa li noqgħod ingor, li noqgħod neqred. Il-maqlub tar-ratti l-ħajr huwa tgergejr, neqred, kulħadd għandu d-dejn miegħi. Għaliex neqred? Għax ingerger. Għax hemm xi ħaġa li ħadd ieħor irid jagħtini, jew li Alla jrid jagħtini u għadu ma tajlejx, u li jien irrejt. U kultant u xekk aħna nagħmlu żmien twejl, żminijiet twal, jekk mhux kultant ħajja sħiħa neqrdu u ngergru. Jħassra. Dak il-1% li jonqosna, dak il-1% li jonqosna bl-ingan tax-xitan inqisuh il-100% bħalli kieku jonqosna kollox u ninsew li aħna maħbubin, ninsew li aħna diġà minn qabel maħfurin mingħajr kundizzjoni. U meta inti tirringrazzja għax irċivejt, imbagħad x'tagħmel? Imbagħad qassa.
Imbagħad tqassam, ma tippossedejx. Ma jkollokx il-kilba tar-reba li trid kollox għalejk. Imma tqassam għax tinduna tidħol fid-dinamika, tidħol fil-loġika tal-kondiviżjoni, tax-sharing. Iktar ma tixxerja, iktar issir bniedem, iktar ma tixxerja, iktar tinduna li qed tgħix il-fraternità. Il-fatt li aħna aħwa. Meta tixxerja, int tkun qiegħed tagħti biċċa minnek lill-persuna li għandek ma' ġembek. Aħna x'nagħmlu meta nagħtu rigal? X'nagħmlu? Ir-rigal jekk nagħtuh bil-verità u bis-sens, għax hemm rigali li nagħtu bis-sens għax iridu nixtiequ nagħtuhom. Imma hemm rigali oħrajn li jkunu tal-konvenjenza. Mhux hekk xi ħadd jiġi jġiblek xi tista' sewwa sar senti il da jew senti għal din. U tipprova ddur l-ewwel dawra mad-dar tal għandek xbaqlik xi ħaġa li tista' tirriċikla, imbagħad jekk ma jkollokx tagħmel, tmur tixtri ġib xi ħaġa minn x'imkien. Imma hemm rigali oħrajn li inta tihom il-persuni li tħobb, illi ma toqgħodx tara kemm tonfoq, ma toqgħodx tara kemm titħabat u kemm tistenna. Għaliex? Għax ma dak ir-rigal inti tagħtih biċċa minnek innifsek. Tikkondividi lilek innifsek. Minn barra li Alla mar-rigali li jagħtina lilu nnifsu. Aħna wkoll jekk nidħlu f'din id-dinamika, l-Ewkaristija, mar-rigali li jagħtina Alla, bħalma int meta tagħti xi ħaġa prezzjuża lill-persuna li tħobb, kważi tgħidlu isma' din qed nagħtilek flok biċċa minni. Nixtieq nagħtik lili nnifsi. Irriflettu ftit fuq l-Ewkaristija f'dan is-sens. Alla li jagħtini lilu nnifsu. Imma dan jiġri wkoll bejnietna meta inroddu ħajr u naqsmu ir-rigal, naqsmu r-rigali, naqsmu d-doni, id-doni li għandna, dak li hawn fid-dinja u kollu tagħna. Mu ta' ħadd partikolari, imma u kollu tagħna biex naqsmuh bejnietna. U minn hawn tiġi l-idea tal-Knisja tal-oriġini, tal-Knisja tal-bidu, illi kienu jpoġġu l-ġejt li jkollhom f'but wieħed, font wieħed, biex ma tinqasam bejn kulħadd skont l-iktar skont il-bżonn tal-persuni. Minn hawn ġejja. Mhix xi liġi, xi regola, xi obbligu, le, imma hija l-fraternità prattika fil-ħajja ta' kuljum, fil-ħajja konkreta. Interessanti l-Vanġelu, kemm hu veru l-Vanġelu. U kieku jkollna ngħixuh dan il-Vanġelu, kieku x-soċjetà x'dinja differenti minn dik li qegħdin fija. U allura min ibirek jaqsam. Laqqas jagħti lil persuna waħda għax l-imħabba ma tistax tkun diretta lejn persuna waħda, ma tkun bil-fors inklusiva. Bil-fors tinfirex l-imħabba. Allura inewlu lid-dixxiepli, lil ħafna. Jaqsmu u jagħtih lil ħafna. Iċ-ċirkolazzjoni tal-imħabba. U kif xi ħadd jipprova jippossedija l-imħabba u ma jibqax f'din iċ-ċirkolazzjoni tal-gratuità tar-rigali, l-imħabba tinqered, l-imħabba tispiċċa. U Ġesu dan li ma jagħmilx. Ġesu dan jibqa' don, jibqa' rigal, saħansitra jibqa' don u jibqa' rigal f'idejn min irid jabbuża minnu, f'idejn min irid joqtlu, jibqa' don, ma jirreaġixxejx, jibqa' rigal, jibqa' bl-imħabba li taċċetta, bl-imħabba li jissir passiva għal persuni li verament tħobb. U jkompli, ħudu kulu dan u ġismi. Mena, issa qed nifhmu iktar x'jiġri meta intu jien niġu hawnhekk u nitqarbnu, jew morru fil-Knisja u nitqarbnu. Ħudu kulu dan u ġismi. Il-missier li qed jagħtini l-biċċa ħobs, illi fija nista' niġbor ir-rigali kollha ta' madwari li tani l-mulej, kollha, il-persuna tiegħi, il-familja tiegħi, kollox. Jgħidili ħu u kul dan, imma qed jagħtini wkoll lilu nnifsu. Lilu nnifsu. Din ir-realtà tal-eżistenza tagħna. Alla illi ma dak kollu li jagħtina lilu nnifsu. U allura l-Ewkaristija iddaħħalna f'sem ma' Alla, f'sem ma' Trinità. F'sem ma' Trinità. Ippruvaw irriflettu allura x'qawwa, x'isbuħija dan il-mument tal-Qudiesa illi mhux biss salina l-insara, imma huwa t-tifsira tal-eżistenza ta' kull bniedem, ta' kull ma jeżisti. Ta' kull ma jeżisti. U jiena nixtieq
nistenna li nisma' minn xi ħadd li jgħid li jisma' hemm mod aħjar kif tgħix. Hemm midija iktar qaddisa, iktar sabiħa kif tgħix il-ħajja. Nixtieq nismagħha minn xi ħadd anki ma jemmenx. Ippruvaw irriflettu ftejt. Il-verità, isbuħija ta' din il-kelma ta' Alla. Isbuħija tal-fidi tagħna, isbuħija tal-Ewkaristija. U aħna ngħidu isma' ħammur għas-sakrifiċċju, nagħmel sakrifiċċju biex immur il-Qudiesa. Sakrifiċċju, min qed jagħmlu s-sakrifiċċju tal-Qudiesa? Min qed jagħmlu s-sakrifiċċju? Jien qed nagħmlu s-sakrifiċċju għax niġi hawnhekk nagħmel sija nofsija jew Alla. Li kontinwament mhux fil-Qudiesa, kontinwament huwa sakrifiċċju kontinwu, għotja kontinwa lilek. Issa jkollna problemi u diffikultajiet u mela le. U mart. U mela le. Imma ma nħarsux lejn dak il-1%. Anki jekk imma aħna ħafna drabi u xek, niffukaw hemmhekk biss. Moħħna jeħel hemmhekk biss. Hemmhekk biss jeħel moħħi. Hemmhekk biss jeħel moħħi. Ma ninsewx li ħafna drabi il-problemi jkunu hemm fil-ħajja tagħna. Ma ħafna drabi il-problemi nagħmluhom aħna. Ma ninsewx ta'. Ma ninsewx. U tgħidu li kif x'jiġifieri, ħanidilkom kif u ħatifuni mill-ewwel. Mela l-istess problema li għandek jien għandi jien. U jiena waqgħet id-dinja għalija. U inti Alla jbirek bqajt miexi qisek l-istess waħda, m'hemm l-ebda differenza. Veru li allura l-problemi mhux biss jiġu imma wkoll nagħmluhom aħna. Kabbarta jien għamilta kbira, ikbar minn ma nafxiex. Veru. Ħalli l-Vanġelu jedukak, ħalli l-Ewkaristija tiffurmalek qalbek, ħalli l-Ewkaristija tagħtik il-linja ta' kif għandek taffronta is-sitwazzjonijiet tal-ħajja ta' kuljum. U jkompli Ġesu. Ixorbu il-kol minnu, jagħtihom il-kalċi, ixorbu il-kol minnu, għax dan huwa demmi. Id-dem tal-pat li xxerret tal-kotra għal-maħfra ta' tnubiet. Ixorbu demmi, Ġesu, ixorbu demmi. Intom tafu li l-Ġehova Witnesses u xek il-testimoni ta' ix-xhieda ta' Ġehova ma jihdux id-dem, mhux hekk. Għaliex ma jihdux id-dem dawn? Għaliex? Dawn ma jihdux id-dem ta' fuq għaliex? Għax fl-Iskrittura id-dem huwa parti minn Alla. Fid-dem jiġri l-Ispirtu ta' Alla. U dan li jagħmlu x-xhieda ta' Ġehova jagħmluh ukoll il-lowt. Id-dem mal-lowt huwa sagru. Għaliex? Għax id-dem huwa Alla, huwa semm id-divinità. Issir riflettu ftejt meta Ġesu jgħidilna ixorbu demmi. Ixrob demmi x'inhi jgħidilna Ġesu. Dak li għadna kif qed ftit ilu. Ġesu li qed jagħtina l-Ispirtu tiegħu, l-enerġija tiegħu, l-enerġija ta' Alla, l-enerġija tiegħu id-dem għall-maħfra ta' tnubiet. Interessanti, għax jisu jieħodha for granted Ġesu li daw tnubiet se jibqgħu dejjem. Jieħodha for granted, ara ma mmorrux nimmaġinaw li se jkun hemm xi knisja mingħajr tnubiet, xi komunità ta' fidi mingħajr tnubiet, xi familja mingħajr tnubiet. Għall-maħfra ta' tnubiet. Ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dirja sa dakinhar li nixrob imbiġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. X'irid jgħidilna Ġesu? Il-patt il-ġdid. Kien minnu l-patt il-ġdid? Aħna il-patt nafu x'inhu, mhux hekk. Jien u int niffirmaw biċ-ċakarta, inti tagħmel hekk u jien nagħmel hekk. Jekk inti tonqos milli għandek tagħmel jew jien nonqos milli għandi nagħmel, ikun hemm konsegwenzi. Insemmu wieħed mill-pattijiet pereżempju tal-kapitlu 15 tal-Ktieb tal-Ġenesi. Abraham jagħmel patt ma' Alla. Alla jwedu li se jagħtih ħafna ġnus, li se jagħmlu missier ta' ħafna ġnus lill-Abraham, u Abraham kellu jibqa' fidejl lejn dak li jgħidlu Alla. U x'għamlu biex jissanċixxu l-patt, biex jissiġillaw il-patt x'għamlu? Abraham qasam l-annimali minn nofs, xi safar u xi annimali oħra minn nofs, u jgħidilna l-Ktieb tal-Ġenesi li għadda n-nar minn bejn dawn in-nofsijiet tal-annimali. Imma Abraham m'għaddiex.
Tgħidu li xi tfisser din. Alla jagħmel patt ma' Abraham u jgħidlu isma' jgħaddi n-nar, Alla jgħaddi minn bejn l-annimali. Il-patt kien jikkonsisti f'hekk li jekk jien ma nubdejx il-kundizzjonijiet tal-patt, jiġrili bħal dawn l-annimali. Nispiċċa biċtejn maqsum mejjed. Imma Alla jgħaddi u Abraham ma jgħaddix. Abraham ma jgħaddix. Xiġifieri? Ġifieri Alla qiegħed jorbot lilu nnifsu, imma Abraham mhux jorbot lilu nnifsu. U dan il-patt il-ġdejt u simili għal dak il-patt ta' Abraham. Għaliex għax fil-patt il-ġdejt, il-patt li jagħmel Ġesu magħna permezz tal-Ewkaristija. X'inhu jagħmel Ġesu? Il-patt li issiġilla fuq is-salib bil-mewt tiegħu. X'inhu jagħmel Ġesu? L-imħabba tiegħi għalikom, ir-relazzjoni tiegħi magħkom, mhu ħadd inkiser qatt. Imma anki jekk jien ma jinteressanix, imma anki jekk jien noffendik, imma anki jekk jien niġi naqgħu nqum minnek iwa, anki jekk jien tiġi taqgħu tqum minni. Ir-relazzjoni tiegħi miegħek, il-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, mhu se tinkiser qatt. Ejtuli jien kif jista' jinkiser patt bħal dan. Ma sax tkissru. Jekk minn naħa tiegħu u wieħed se jibqa' fidej l dejjem, l-imħabba tiegħu għalija hija l dejjem. Allura dan il-patt ma jistax jinkiser. Kantaw is-salmi. Liema salmi kantaw? Is-salm 153. Jew skużawni, is-salm 135 jew is-salm 136. Imma x'fih dan is-salm? X'fih dan is-salm? Faħru lil mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. U li tagħna d-dinja għax għal dejjem it-tieba tiegħu, u li għamel il-muntani għax għal dejjem it-tieba tiegħu, u li għaddina mill-baħar tal-qasab għax għal dejjem il-poplu Ludi f'dan is-salm, fis-salm 135 x'jagħmel? Jaqbad il-ħolqien kollu. Jaqbad l-istorja tiegħu kollha. U sentenza waħda wara l-oħra, jirrakkonta il-ħolqien u dak kollu li ġralu u jikkonkludi dejjem bl-istess ritornell. Għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Jiena neżisti, għandi ftit saħħa, għandi 57 sena, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għandi familja, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għandi xogħol, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għandi l-ħbieb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għandi l-problemi u d-diffikultajiet, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Dan hu s-salm li kantaw Ġesu flimkien mad-dixxiepli jgħidulu l-ħallel lill-kbir, kienu jkantaw is-salmi tal-Alleluja, l-ħallel lill-kbir dan is-salm. Salm sabiħ immens dan is-salm. Imma dan is-salm jagħti t-tifsira, is-sinifikat il għaliex ta' kollox. Il għaliex ta' kollox dan is-salm. Għax għal dejjem hi it-tieba tiegħu, l-imħabba tiegħu hi għal dejjem. Il-patt tiegħu jibqa' sħiħ għal dejjem, l-imħabba tiegħu hi għal dejjem. U allura jkantaw dan is-salm li jaqbel preċejs ma' dak li kienu għamlu u Ġesu jgħidilhom il-koll kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl u x'ma titħawwadx. Ma tħawwadx int, ma tħawwadx jien. Meta nisma' din l-imħabba, din it-tip ta' mħabba, meta nisma' din it-tip ta' loġika, din it-tip ta' spjegazzjoni, din it-tip ta' tifsira ta' kull ma jeżisti ma titħawwadx. Ma titħawwadx. X'ma jitħawdux l-apostli? Meta jiltaqgħu ma' dan it-tejp ta' mħabba. Nidrob ir-raj u n-naġġ tal-merħla jitferxu. U fl-aħħar biex jagħlaq konklużjoni għandna tħabbira, it-tħabbira taċ-ċaħda ta' Pietru. Le ma niċħdekx, jgħidlu Pietru, jekk jiena lest li niġi mmut miegħek u l-oħrajn ukoll hekk qalulu, jiena lest li niġi mmut miegħek. Interessanti ħafna għaliex għax aħna ma nistgħux immutu għal Ġesu. Aħna ma nistgħux immutu għal Alla. U wara xi ħadd minna jimla rasu l-ewwel wieħed jien illi f'ħajtu jista' jagħmel xi ħaġa għal Alla għax mhux veru. Fil-fidi tagħna, fir-reliġjon tagħna, bil-maqlub ta' reliġjonijiet l-oħra kollha kemm huma. Fir-reliġjon tagħna mhux aħna nagħmlu xi ħaġa għal Alla.
imma Alla illi joffri lilu nnifsu, li jagħtina lilu nnifsu, li jagħti lilu nnifsu lil kull wieħed u kull waħda minna. U gwaj jekk aħna xi darba nimmaġinaw ir-reliġjon tagħna xi qottja, xi sakrifiċċju, xi għatta mħabba lejn Alla. Għax jekk nimmaġinawha hekk ir-reliġjon tagħna tafu xi jiġrilna, inħaltuha m'għandhomx ta' mal-poter, inħaltuha m'għandhomx ta' mal-vjolenza. Mhux hekk ġara fil-Medjuevu, mhux hekk ġara fi żmien il-Kruċjati, nagħmlu xi ħaġa għal Alla, għax Alla għandu bżonn. Alla m'għandu bżonn ħadd, Alla jagħmel waħdu. Mhux aħna nagħmlu għalih, imma hu li jagħmel għalina. Hu li jissagrifika lilu nnifsu f'ibnu u kontinwament. Alla huwa gratuità assoluta. Il-ħin kollu jagħti. Dejk ħudu kulu danu ġismi ta' Ġesu. Ħudu Alla l-missier li jagħtina lil Ġesu fl-Ewkaristija. Mhix xi ħaġa ta' mument, mhix xi ħaġa ta' dak il-ħin, imma hi xi ħaġa li tgeżwirni 360 degrees kuljum, il-ħin kollu. Il-ħin kollu, 24 siegħa kuljum. Ħudu kulu danu ġismi. Ma jien dan kollu ninsih u niftakar biss f'dik is-sekonda jew f'dik il-minuta mhux hekk li tonqosni xi ħaġa u naħseb li jonqosni kollox, illi m'għandi xejn. Ejjew nroddu ħajr lill-Mulej, għal dan is-sagrament tal-Ewkaristija, għall-Qudiesa, ejjew nirringrazzjaw għall-Qudiesa lill-Mulej. Ejjew nitħeġġu verament biex jekk Alla jrejt, meta jagħtuna ċ-ċans niċċelebraw kif jixraq l-Ewkaristija. U forsi imnalla kien dan iż-żmien ta' sawm ta' nuqqas ta' Ewkaristija. Għax forsi kieku ma kienx ikollna ċans nieqfu u nirriflettu ftit u nifhmu ftit, forsi nifhmu ftit iktar. L-ewwel wieħed jien. X'jiġifieri tieħu sehem fil-Qudiesa, x'jiġifieri tmur titqarben, x'jiġifieri ma tħallejx li taħrablek jekk ikollok ċans Qudiesa waħda mhux biss il-ħadd imma anke kuljum. Sirna illi jent fis-sema ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid kif fis-sema hekk dak fl-ard ħobżna ta' kuljum għatina int illum aħfrilna tlubitna palma nafru lil-minu ħati għalina la taħalix fit-tiġri isteħrisna mid-dali issirna inti Il-Mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-Mulej. min issa u għaldejja L-għajnuna tagħna f'isem il-Mulej. li jagħmel is-sema. Iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lil Alla.
b'dak l-innu tal-aħħar wasalna biex nikkonkludu din ix-xandira li fija wassalnilkom il-lezzju divina tal-Vanġelu tal-erba fil-ġimgħa imqazza. Jekk alla jrid issa niltaqgħu għal-lezzju divina oħra nhar Ħadd ilgħid filgħaxija fl-istess ħin fit-8 fejn nibdew mixja li twassalna sa ħejt il-50 bil-lezzju divina matul iż-żmien qaddiż tal-għid. Intant infakrukom li dawk li jixtiequ jerġgħu isegwu, jisimgħu jew jaraw dawn il-lezzju divina dejjem jistgħu jsibu x-xandiriet fuq il-YouTube u l-Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex. Infakrukom ukoll li għada ħames ix-xirka u kif ukoll fil-ġranet ta' tridu tal-għid, il-ġimgħa l-kbira u sibt il-għid, kif tistgħu taraw fuq l-iscreens tagħkom kemm fuq dawn il-mezzi soċjali kif ukoll fuq l-istazzjon televiżiv Shake tkunu tistgħu issegwu il-funzjonijiet li jmexxi Monsignor Isqof mill-Katedral ta' Għawdex fil-ħinijiet rispettivi. Nistednukom ukoll tingħaqdu magħna b'mod speċjali nhar il-ġimgħa l-kbira fis-7:30 ta' filgħaxija għal Via Crucis Djoċesana mill-Katedral ta' Għawdex. Għalhekk waqt li nagħtukom il-lejl it-tajjeb nixtiequlkom minn qalbna tridu qaddis tal-għid mixja ma' Ġesu lejn il-Kalvarju u lejn l-Irxoxt. Insellmulkom.